4 ta' Frar, Santa Katarina Ricci, Verġni, għexet bejn is-snin 1522 sa 1589. Santa Katarina de Ricci kienet soru Dominikana. Hija magħrufa fuq kollox għal ħajja mirakoluża u mistika tagħha. Alessandra Lucrezia Romola isimha qabel ma saret soru. Kienet tħobb titlob waħedha sa minn tfulitha. Riedet issir soru u daħlet mas-sorijiet Dominikani ta' San Vincenzo di Prato bil-kunsens ta' mistiera fl-1535 ta' 13-il sena. Fil-bidu tal-ħajja reliġjuża tagħha kellha ssofri ħafna għax ma kienitx mefhuma minħabba l-grazzi straordinarji li kellha, iżda l-umiltà u l-qudusija tagħha sa fl-aħħar ħarġu rebbieħa. Wara dan ġiet magħżula għal bosta uffiċċji importanti, hekk li sal-aħħar ta' ħajjitha kienet superjura jew viċi superjura. Il-passjoni ta' Ġesu kienet is-suġġett tal-meditazzjoni tagħha u minn Ġesu kellha d-don li tieħu sehem fid-duluri tiegħu bl-impressjoni tal-istigmata. Ma dan il-fenomenu żdied aktar tard ieħor għal bosta snin ta' kull ġimgħa minn nofsinhar tal-ħamis sal-4 ta' wara nofsinhar tal-ġimgħa. Il-qaddisa kienet iġġedded f'ġisimha id-duluri u l-ġrajiet prinċipali tal-passjoni ta' Ġesu. Dawn l-estasijiet tagħha ġew ikkontrollati u awtentikati bir-reqqa l-aktar skrupluża u m'għadhomux ma bdew jiġbru ħafna devoti mill-inħawi ta' Prato. Din il-ġrajja hekk tal-għaġeb saret l-ewwel darba fi Frar tal-1542 meta l-qaddisa għalqet l-20 sena u baqgħet sejra minn ġimgħa għal ġimgħa bla qatt ma taqta'. Meta spiċċat għat-talb tagħha nnifisha u tas-sorijiet sħaba għax il-fama tagħhom kienet qiegħda tiġbed lejn il-kunvent bosta nies ta' kull kategorija hekk li l-paċi u l-osservanza regolari tal-komunità kienu qegħdin isofru. Għal dawk li marru jżuruha kien hemm bosta prelati għoljin tal-Knisja, isqfijiet u kardinali fost oħrajn il-Kardinal Cervini, Alessandro de Medici u għal Dobrandini it-tlieta telaw fuq it-tron tas-suċċessuri ta' San Pietru bl-isem ta' Marcello II, Clement 8 u Iljun 11. Kienet ukoll iżżomm korrispondenza epistolari mal-Papa San Piju V u ma' San Filippo Neri. Wara marda twila għaddiet minn din id-dinja għall-oħra fil-festa tal-purifikazzjoni tal-Madonna fl-1589 ta' 67 sena. It-talb, il-meditazzjoni u l-kontemplazzjoni kienu l-mezzi li bihom għamlet progressi kbar ħafna. Santa Katarina Ricci saret famuża għat-talim sod tagħha li ħafna minnu hija ikkomunikatu bittri lis-sorijiet, lill-qassissin u lill-lajċi. Din li ġejja hija kitba dwar il-perfezzjoni nisranija fil-qosor li kienet kitbet lil waħda mis-sorijiet żgħażagħ. 1. Inżommu lill-Alla fl-ewwel post. Għandna nirsistu magħna nfusna biex niddistakkaw qalbna u r-rieda tagħna mill-imħabbiet kollha ta' din id-dinja ħlief mill-imħabba ta' Alla. M'għandniex inħobbu l-ebda ħaġa li tintemm, fuq kollox m'għandniex inħobbu lil Alla b'mod egoistiku biex nakkwistaw xi ħaġa għalina nfusna minn għandu, imma b'imħabba safja daqs it-tjubija tiegħu stess. 2. Kull ma nagħmluh għall-unur ta' Alla. Irridu nidderiġu l-ħsibijiet, il-kliem u l-azzjonijiet kollha tagħna għall-unur tiegħu u bit-talb l-istruzzjonijiet u bl-eżempju tajjeb nfittxu l-glorja tiegħu biss.
kemm jekk dawn nagħmluhom għalina nfusna, kemm ukoll jekk għal ħadd ieħor sabiex permezz tal-azzjonijiet tagħna kollha aħna nkunu nistgħu nħobbu u nonoraw lil Alla. Din it-tieni ħaġa toġbu aktar minn tal-ewwel għax hija tassew skont ir-rieda tiegħu. 3. Nixxenqu biss għar-rieda ta' Alla li hi għall-aħjar tagħna. Għandna nimmiraw dejjem iżjed biex nagħmlu r-rieda divina billi ma nixtiequ li jiġri xejn aktar ħażin jew saħansitra tajjeb f'din il-ħajja ta' ħażen biex bekk inżommu lilna nfusna dejjem għad-disponibilità ta' Alla. B'qalbna u bruħna fil-paċi. Irridu imma ukoll nemnu fidi soda li Alla li jista' kollox iħobbna aktar milli nħobbu lilna nfusna u jieħu ħsiebna aktar milli nistgħu nieħdu ħsieb tagħna nfusna. U int, għaraft li Alla huwa missier ħanin li jgħader, jaħfer u jifhem iċ-ċirkustanzi ta' ħajjitna u li lest jenna u jerfa' t-toqol tagħna? Temmen li hu dejjem magħna u jekk nafdawh u jieħu ħsieb ta' dawk il-problemi li f'ħajjitna jidhru kbar u bla soluzzjoni? Tifhem li mingħajru ma nistgħu nagħmlu xejn u li tagħna kull ma għandna b'rigal? Kompli jafdaħ bis-serjetà u b'imħabba filjali u stess jurik ma' żmien x'kien l-aħjar li jippermetti f'ħajtek għal ġid tiegħek u b'mod speċjali għal ġid ta' ruħek li l-aktar ħaġa prezzjuża għalih għax hija l-vera inti u dik li ser tibqa' għal dejjem. Talba. O Alla li tista' kollox, int wassalt lill-oħtna Santa Katarina Ricci għal-Qudussija permezz tal-kontemplazzjoni tal-passjoni ta' ibnek. Fil-waqt li niftakru fil-mewt u l-qawmien ta' ibnek, enna biex insiru predikaturi kuraġġużi u għallima dedikati ta' dawn l-istess misteri. Nitolbuk dan bl-istess Kristu Sidna. Amen.